F'dak iż-żmien Ġesu qal: Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'kien ikun ġej il-ħalliel, ma kienx se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Mulej, qallu Pietru, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: Int min tgħid li hu l-qaddej fidil waqli? Minu dak li s-sit iqegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehmhom f'ħin l-ikel? Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: Sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lill-qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistenneh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwat, għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'jista' jgħidilna l-eżempju tal-ħalliel li jiġi bil-lejl dwar is-saltna tal-Alla? Ġesu kien iħobb jirrakkonta l-istejjer. Ħafna minnhom kienu jispiċċaw b'tibdil drammatiku fiċ-ċirkustanzi li wieħed ma jistennihomx. Tista' timmaġina il-ħalliel jafżal il-vittma minn qabel meta jkun se jisraqa. Għandna nkunu sorpriżi li naraw ħalliel jaħrab teżor kbir li ma sabx min kien qiegħed jagħmel għassa fuqu. X'tgħidilna din dwar it-teżor li Alla fdanna? Meta Alla joffrilna s-saltna u jagħtina teżor bla qis, kif juru wkoll il-parabola tat-teżor moħbi fl-għalqa u dik tad-drakma li kienet tiswa ħafna f'Mattew kapitlu 13 versi minn 44 sa 46. X'inhu dan it-teżor ta' valur bla limitu? Il-mulej innifsu u it-teżor tagħna, u s-saltna li joffrilna is-saltna ta' paċi, ta' ferħ u ta' ġustizzja, kif insibu fl-ittra lir-Rumani kapitlu 4 vers 17. Il-mulej joffrilna relazzjoni miegħu bħala ulidu, kif ukoll il-weda tal-ħajja eterna. Dan it-teżor u ta' valur wisq akbar minn kull teżor li jista' qatt ikollna f'din id-dinja. U dan huwa aktar sikur. Imma huwa possibbli li nitilfu dan it-teżor jekk ma nagħmlux qassa fuq dak li ġiftat f'idejna minn Alla. U t-teżor tiegħek huwa fis-skur. Huwa Ġesu. Jekk illum Ġesu jitolbok kont ta' dan it-teżor li fdalek, se jsibek preparat biex tidħol għal dejjem fis-saltna tiegħu?
jiġifieri fil-ġenna. Sinjur Alla, għamel li nkun għaqli fil-mod kif jien neżerċita ir-responsabbiltajiet tiegħi. Ħankun noġbok f'kollox. Għażiża Marija, int li int it-tron tal-erf, itlob għalija u miegħi biex inkabbar fija id-don tal-erf u tal-prudenza, mogħtija lili mill-Ispirtu Santu, ħalli nagħmel użu tajjeb tad-doni, tal-ħin u tar-riżorsi li ġejt fdata bihom. Amen.